Skema ġdida ser tkun qed tara li n-negozji żgħar u medji ikunu mejjuna mill-Gvern sabiex jibbenefikaw minn konsulenza li turihom kif jistgħu jtejbu n-negozji tagħhom u jippreparawh għal ġejjieni. Din l-iskema tal-Malta Enterprise tħabbret waqt il-ġimgħa għan-negozji żgħar u medji organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Silvio Xkembri stqarr kif il-ħsieb huwa li baqda mal-Kamra tal-Kummerċ jitwassal il-messaġġ favur l-importanza li n-negozji Maltin ikomplu jimmodernizzaw ruhom f'dan iż-żmien b'mod speċjali. Dan hekk kif stqarr li l-pandemija ser tkun qed tibdel il-mod ta' kif wieħed jopera u għalhekk in-negozji għandhom jużaw dan iż-żmien biex jippreparaw ruhom għall-futur. Grazzi għal din l-iskema nkun qed inħallsu nofs l-ispiża sa 5,000 euro ta' konsulent li jkun jistgħu dak li jkun iqabbad lil min ritu imma dak jgħinu sabiex janalizza x'qed jagħmel forsi illum li jista' jagħmel aħjar, x'ħadem barra minn Malta u x'jista' jaħdem għalih biex eventwalment jista' jkompli jkabbar in-negozju tiegħu u anke jkun iktar reżiljenti għal dinamiċiżmu tal-ekonomija futura. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia spjega kif l-iskema hija mirata sabiex tgħin lin-negozji jieqfu u jaħsbu dwar kif jistgħu jimmodernizzaw l-operat tagħhom u jindirizzaw ċertu ineffiċjenzi li għandhom fil-proċessi tagħhom bħalissa. U stqarr li fil-waqt li permezz ta' din l-iskema il-Gvern ser ikun qed joffri l-għajnuna fl-ewwel fażi tal-proċess, skemi oħrajn bħal dik imsemmija fil-budget ser ikunu qed jgħinu lin-negozji fil-fażi tal-implementazzjoni wkoll. Naħseb li bl-iskemi li qed nagħmlu bħala Malta Enterprise mhux biss qed ngħinu lin-negozju jgħix bħalissa qed ngħinu lin-negozju ma jaħseb ukoll kif jibdel il-proċessi tiegħu u anke biex jimplementa dawk it-tibdiliet meħtieġa biex il-business ikun iktar b'saħħtu. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiereb laqab mod pożittiv din l-iskema u stqarr kif din hija kruċjali sabiex in-negozji f'pajjiżna jużaw dan iż-żmien sabiex itejbu l-operat tagħhom u jippreparaw għall-futur. Il-Kamra tal-Kummerċ hija parteċipi f'dan il-proċess fejn mhux biss jintgħażlu l-konsulenti biex jgħinu l-industrija tiġġedded, imma timmotiva, tixpruna, tissuġġerixxi li l-businesses kollha jifqgħu jaħsbu biex verament ikunu reżiljenti u jiffurmaw l-ekonomija tagħha u bekk inkunu iktar verament sostenibbli.